Mis-Sajf li ġej, il-linja nazzjonali tal-ajru se tibda tir lejn Varsavja fil-Polonja u lejn Kajr fl-Eġittu. Żewġ rotot ġodda li meta taqadhom mal-aktar minn 40 eżistenti se jagħmlu l-istaġun tas-sajf għall Malta wieħed impenjattiv ħafna. Dan tħabbar il-ħamis filgħaxija waqt il-ftuħ tas-26 edizzjoni tal-fiera Amitex, fis-sena li Malta se tfakkar il-45 sena mit-twaqqif tagħha. Il-Ministru tat-Turiżmu Konrad Mizzi qal li l-bidla fil-linja tal-ajru Maltija qed issir u se tkompli ssir. U riżultati pożittivi fl-aħħar snin qed juru sinjal pożittiv għal ġejjieni tal-kumpanija. Dan l-ambitu dan is-sajf se jkollna 41 rotta minn Malta permezz tal-Air Malta u se jkollna żewġ rotot ġodda. Waħda minnhom hija Warsaw, Varsavja, u t-tieni waħda hija Kajr ġewwa North Africa biex bekk inkomplu naqdu aktar bliet kapitali Ewropej kif ukoll bliet oħrajn fin-North Africa biex il-Mediterran kollu ikun covered mill-Air Malta. Preżenti għal ftuħ tal-fiera kien hemm iċ-Chairman tal-Air Malta Charles Manjon, illi saħaq kif permezz ta' 21 rotta ġdida li ġew introdotti fl-aħħar sentejn kien hemm żieda fit-turisti li żaru pajjiżna. Qal li l-Air Malta qed taħdem ukoll biex ittejjeb l-esperjenza tal-passiġġieri fuq it-titjira, fost oħrajn b'titjib fil-menu abbord. Min April, il-linja nazzjonali tal-ajru se toffri wkoll servizz komprensiv fl-ikel għal passiġġieri li jażlu li jivvjaġġaw fis-sezzjoni kummerċjali. Il-fiera annwali tal-Amitex tiġbor taħt wieħed diversi kumpaniji tal-ivvjaġġar fl-MFCC ta' Qali u se tibqa' miftuħa sal-ħadd li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.